Nil-aqal dan l-epizodju ta' Storja ta'. F'din is-sensiela, niltaqgħu ma' nies li m'aħniex imdorrijin narawhom fuq it-televiżjoni biex insiru nafu l-istorja tagħhom. Illum ser niltaqgħu ma' persuna li ħafna raw fuq it-televiżjoni iżda li ftit jafu l-istorja tagħha. Jiena Ronnie Galea, għandi 72 sena, missier ta' tliet ibniet, illum ovvjament nisa, ovvjament ħafna min-nies jafuni fid-drama, ħafna nies ukoll jafuni fil-karriera tax-xogħol tiegħi. Ovvjament li għamilt u għadni sal-lum għal-ħafna snin naħdem fl-istess industrija li għal-industrija ovvjament tal-pest control. Jintu l-San Ġiljan u għoddu triq il-Karmlu San Ġiljan u erba bibi l-isfel aħna kena dak li għajdu l-teatrin. Aħna diskel mussa fil-late 50s, beginning of 60s, sewa. U dak iż-żmien in-nies ma kellhom l-ebda tip ta' entertainment, jiġifieri laqqas il-television black and white kienu għadhom fil-bidu. U dak it-teatrin kien bitħa miftuħa kbira, ikun fiha bankiet tal-knisja nidilhom jiena u palk. U nies kienu jmorru, ġalment fil-weekends, ikun hemm xi dram, jew ikun hemm xi kummedja. U jiena ma nafx, kont immur hemm biex erba' billu, kont nħobb jaċin nara drama. U tħajjart. Kont ngħid lilhom mi magħha mmur dejn l-oċean, ħanejnu naqra. Mela, ommi kellha tqisha serdu fuq jiġri għaliex. Għax ħana tnejn biss fil-familja konna jiena waħti jien ġejt wara 14-il sena, issa timmaġna. U x'kont nagħmilha jiena ta' tifel imqareb li kontu, kont nitla' fuq il-ċnut tal-ġonna, għax id-djar kollha kienu id-djar kienu kollu kollha interconnecting. U kont nimxi fuq iċ-ċnut tal-ġonna biex nasal fit-teatrin. U kont ninżel ma kienx ninduna. Taħseb nera fil-ġnien. U kont ngħid il-dal-oċean u jniżel ix-xeni, somma jgerbibhom, jiżbuħħhom u hekk. Jiġifieri qas naf għal xiex in-namra, jiġifieri qas dak iż-żmien qas l-acting jiġifieri iktar dak ix-xogħol ta' wara l-park ngħidlu jien. Mbagħad ovvjament tibda tmur l-iskola, u mbagħad fis-sekondarja kienu jagħmlu produzzjonijiet kull sena, iktar minn darba f'sena. U dejjem konna nsemm fihom, jista' jkunu musicals, jista' jkunu. Ommi missieri kienu jidaħluni aħna song festivals, dak iż-żmien kienu jsiru song festivals ta' żgħażagħ ħaddi ma' nsara. Missieri kellu dik ix-xewqa li rani kanta f'daw il-festivals, kont għandi kemm kien li hu 8 snin, 9 snin, 10 snin. U kont nsemm fihom u ovvjament kelli singing voice kelli. Allora anki meta kienu jisiru daw il-musicals il-kolleġġ u hekk kont anki kien hemm partijiet ta' kant kont nagħmilhom u affarijiet bħal dawn. Le jien naħseb titwieled dik il-ħajra, għax ngħidha jien għalfej kelli dik il-ħajra biex immur hemmhekk. Logħ immur nilabla fuq futbol jew nagħtihom il-ballun dak iż-żmien barra. Ma nistax qas issa nispjega. Isek titwieled toġbok xi ħaġa u inti tgħid u mbagħad fil-ħajja tipprova taħdem fuqha. Għandi gratitudni kbira lejn Lino Grech, jiġifieri. Lino Grech konna nafu sew, ħames żmien wara l-irtira anki kien jaħdem part-time magħna f'kumpanija li aħdem fiha jien. U attur bravu, nammira ħafna ġifieri. Ta' 17 kelli band tiegħi jew forma jiena jsu grupp Zajrek. Allora hekk forsi ndoqqu xi ħaġa, l-kitarra kienet self-taught, jiġifieri tgħallimt indoqqa jien stess. U kena dal-grupp. Bat, ġojn jgħajt grupp iħor, jismu l-Blue Islanders, dak iż-żmien. Konna kitarrist, rhythm kitar jiena, singer, u kena organista u lir kitar, saxofon, iftakar u drummer, u bass kitarist. Mbagħad fil-bej 71 u 73 tħalt naħdem bħala rhythm kitarist u kantant il-Piper Club. Kuljum, every day l-axqatijaj kont. Ġifieri nagħmel sessions inkanta straight tliet kwarti 50 minuta għamilthom. Meta tispiċċa l-iskola sekondarja, talment nagħmlu dans aħna l-studenti. Dak iż-żmien kelli amplifier, żewġ record players, jew record player waħda dak iż-żmien, u kelli xi ftit diski u għamiltu jien. U ġbidni l-biċċa xogħol li nkun disc jockey. U għamilt bnejt apparat jiena,
u bdejt nagħmel ikun DJing ukoll jiġifieri. U dak iż-żmien qed issemmi fis-70s. Meta semmi Ronnie Disco dak iż-żmien kienet tissemmi xi ħaġa mhix biex niftaħ ħarda ngħid jiġifieri. Kiena kont DJ tal-Teens and Twenties Talent Trust, ovvjament, fejn kienu jintaqgħu ħafna żgħażagħ. U darba għamilna disco fil-kantina, sfell irranġajnija u għamilna jisa nightclub. U hemmhekk rajt tal-ewwel darba l-mara tiegħi u fansjajta ġimbiri dak is-sen. U b'xi mod jew ieħor ma kienx diffiċli għalija bħala DJ ovvjament għax. U bdejt nagħmel noħorġu flimkien. U hemm insomma ma ħaresniex lura. Għandna żewġna fis-16 ta' Lulju ta' 74. Le, ma tantx l-Arrusija tagħna ma kienx twila ħafna. Jien kelli 23 u kellha 22. Il-mużika parti minn ħajti u mhux waħdi biss parti minn tal-popolazzjoni kollha, imma għandha sinifikat fil-ħajja, għandha sinifikat fil-ħajja. Anki kollix ġurnata mhix qiegħed. Jekk nisma' konsoletta li qed toġobni. Da' seħ, nessini kolla, xina u għinni n-għu pjaċi, ġinni n-kanta maħħa u għek. Għandi l-tifla kbira, hija mużiċista ġiviri u ma il-ġeneru taħħum u alternate rock. Ma għandhom mużika sabiħa, b-sens ġiviri, ma n-għu pjaċi nismaħħa u koll. Il-tifla tija kbira taħi tisma, jiena bekin hobba l-mużika, għax kbirt. Nisma il-diski tijak, għax jemmek għaddi record player, jemmek il-diski għadhom għandi kolla ta' 70s, ġifiri, il-hits kolla ta' 70s, mijiet u mijiet u mijiet ta' diski għadhom għandi. U tajt isma jena l-influenza tal-mużika, għattax konti il-diski li kellek inti fuq il-record player, u nisma konti kunaw, u dik, u oħra, u bditt ovvjament tibni لما بدأ خلي الموسيقى اكتايت الاقليمة مشكلة ان شاء الله في 73 تخالت مع كوبانية اللي اتنهدم محلوم باتكامل كان يصول اول شوال تي اي كنت تخالت تاقسمين بلا administrative clerk تاقسمين وبقيت ما حصل جونات تطلوم اللوم مفيامنت اللي الحاجة retiring age Nagħmel reduced hours, ġifieri ma mhux imma. Għamilt karriera ta' 50 sena u għadni hemmhekk ġifieri llum. Jiena dħalt fil-pest control dak iż-żmien, mhux għax kien jaħobni il-pest control, ħadd ma kien jaf xinhu prattikament dak iż-żmien pest control. Però mbagħad by time bdiet toġobni ħafna l-industrija interessanti ħafna ġifieri. U bidu tal-1980s. Bdejt nistudja l-Ingilterra, ovvjament kont nitla ta' spiss l-Ingilterra biex naħu l-korsi nisu nibda nitgħallem iktar fuq it-teknika tal-pest control issa away from accounts u affarijiet bħal dawna, ġorta bajt fuq accounts. Imma mbagħad bdejt nistudja ovvjament u bajt tajn bdejt nieħu ovvjament iċ-ċertifikati u bdejt nagħmel suċċess ovvjament sakemm wasalt fil-award tal-pest controller of the year 2001. Da kont għamil sajt jiena l-Ingilterra biex nagħmel advanced fis-sena tiegħi u da kien jinkludi ovvjament mhux Malti biss jien kont dak iż-żmien, ma kien jinkludi nies mill-Ingilterra anki outside UK. Kelli xorti l-irbaħ tal-awards mill-kompetituri l-oħra, għalija kienet fisser ħafna. Meta ġi biex jiġi formulat standard tal-pest control Ewropew. Għazlu lili bħala bridem li kontili fil-karriera tagħha tal-pest control is-snin biex nirrappreżenta l-pajjiżi ma' rappreżentanti oħra tal-Ewropa biex noħorġu dal-istandard tal-pest control. Jiġifieri dik għalija kienu nuru kbir u jkolli ngħid b'ċerta kompetenza li tajt kontribut ukoll biex sar kontribut siewi biex sar dal-istandard. Il-lat kienu jsiru f'pajjiżi differenti tal-Ewropa, jiġifieri intqajna ċipru, l-Italja, intqajna Malta u koll kienet saret konferenza għax l-istandard ma jsirx f'temp ta' xahar, jsir f'temp ta' naħseb domna iktar minn sentejn intqgħu regolari biex nifformalizzaw dan l-istandard. Ma ħossni suddisfatt li kont tajt kontribut lill-pajjiżi ovvjament biex jsir dal-istandard.
bambina d-dragana li kella tim tajjeb u konna issa familja u pratikament dek huwa. Dak huwa li żamni hemmhekk anki xogħol stess għax huwa interessanti, għax huwa interessanti. Osli para persun omli, ma ne pretendi qatt li jien xi ħaġa speċjali, dejjem li ngħid jisma' jien għadni qed itgħallem anki x-xogħol tiegħi, pratika l-ewwel jgħaddew ħafna snin. Kan minn barra ma nervuż minn ġewwa ħafna, llum iktar ma nikbeh iktar jikwetawni ċertu affarijiet li qabel forsi ma kontx issir iktar sensittiv għal ċertu affarijiet li jsiru madwarek u affarijiet bħalla. Ma jkun hemm affarijiet qed jikwetawni. Ġalment ma nurjomx esternament. Ġalment iżommu għalija, nagħmel żball, ġifieri, iżommu għalija wkoll. Però jien imbagħad hemm ħaġa tajba li meta nħoss li għandi bżonn lajnuna iva, għax anki meta kelli bżonn lajnuna f'saħħti iva. Jiġifieri mhux nilaba tal-cowboy ngħidu se jmur, ma le dik l-attitudni li m'għandix. Aħna qed titkellmu fuq saħħitna, fuq il-ħajja tagħna, ġifieri, is-saħħa hija l-inlika ħaġa. Li għanna prezzjuża fil-ħajja tagħna. Jien ngħid li kelli l-prostate cancer kien meta jien bdejt nagħmel il-blood test. Ovvjament il-blood test meta l-counts blew jolgħu bejna nagħmlu jisu ftit tasmin nosservaw u naraw fejn sejjer l-andament. Imma mbagħad meta ovvjament affarijiet blew jeskalaw, jien wasal iż-żmien li tittieħed deċiżjoni ovvjament li dan jiġi operat għax inkella. U kieku ma jsirx hekk. Inna f'nies u mietu feta żgħira għaliex jittraskuraw għal il-ħaġa għaliex ma kienx jagħmlu testijiet. F'ħaġa bħal di tibdellek il-perspettiva. Jiena bniedem ngħid li hemm bniedem reliġjuż fis-sens it-talb huwa importanti ħafna għax issib ħafna hekk serħan il-qalb fih it-talb jiġifieri ġeneralment. Tibdillek ħajtek iva, tik tajt isma' jiena forsi kelli second chance fil-ħajja. U kemm jasra m'aħna xejn f'dak is-sens, jiġifieri f'temp ta' jista' jiġilek ħafna affarijiet seri. Jiena tlift il-mara tiegħi f'temp ta' ħames ġimgħat, jiġifieri ddifin li ma kellha xejn, li no. Jiena meta rof mill-ewwel darba li qalet isma' xi ġie ħandi hawnhekk pa' speċi. Sa kemm mietet four and a half weeks. Daqshekk il-ħajja tagħna tiswa ġifieri, daqshekk. Mietet flawa l-ajjar tagħha fis-sens jiġifieri, you know, meta veri engage, naħseb hija ta' sikwiet, ovvjament kullum qed gawdi il-grandchild tiegħi għax il-żgħira kellha tarbija ġimgħajlu prattikament u naħseb fil-mara tiegħi x'min jaf kemm. Tu pjaċir insomm it-tarbija f'idejha u meta ssir nannu jew nanna ovvjament. Lum bdiet tajt isma' ggradwat it-tifla kemm qed nopjaċi kuku kien qed għaw tara qed tifhimni iż-żewġ it-tifla żgħira kellha tarbija. Tibda tajt kellha żmien ieħor xdejx, huwa tajmin kellha. Jimissjawha, anki jimissjaha ta' sa ċertu punt ġifieri, xejn problema kellha diffikultajiet tagħna wkoll, imma ssir. Kont biexin nitkellem magħha u naqsmu l-esperjenzis għandna fuq it-tfal tagħna speċjalment u hekk u konna ninvolvu ruħna fil-ħajja tat-tfal tagħna. Affettwatni li qiegħda, affettwatni. Jiena l-ikbar telfiet fil-ħajja tiegħi kienet ovvjament il-mara tiegħi għax miet daqshekk malħaj ġifieri sew suddenly u ovvjament il-oħti. Għax jien oħti qed ngħidlek konna tnejn biss fil-familja, oħti kienet. Jisalom tiegħi, imma konna nħabbu ħafna, nġibu ħafna u missjajta, ħafna missjajta. Min jaf kemm nies Ronnie ġalhom jitbismu b'xogħlu fuq it-televiżjoni u fuq il-palk. Ħafna jaraw biss lil dik il-persuna fil-ħajja pubblika, iżda wara dik il-faċċata hemm persuna normali, bħali u bħalek, li wkoll tgħaddi minn esperjenzi sbieħ u koroħ, li tferraħ, li tifraħ, iżda li ġarrab ukoll. Waqfa qasira u wara inkomplu nisimgħu l-istorja ta' Ronnie Galea. Jekk taf lil xi persuna tiktar minn 60 sena u li għandha storja interessanti jew li nistgħu nitgħallmu minnha, kellimna. Ċempel fuq 21-44-17-80 jew idħol fis-sit www.storjata.com.
Jekk taf li xi persuna tiktar minn 60 sena u li għandha storja interessanti jew li nistgħu nitgħallmu minnha, kellimna. Ċempel fuq 21-44-17-80 jew idħol fis-sit www.storjata.com. Merħba lura. Illum din insegwu l-istorja ta' Ronnie Galea li ħafna jafuh bħala attur prolifiku. Qabel il-waqfa sirna nafu li Ronnie tilef lill-martu teta' Żajra u lill-oħtu, żewġ persuni li kienu viċin ħafna tiegħu. Jiena għal-grazzja tagħha għandi ċerta talenti, għandi ċerta alienazzjonijiet jiena ngħidu hekk bħalma kien it-teatru, it-teatru u drama. Toffrilek ħafna relief hekk rilief, fis-sens jiġifieri tal-jenak ħafna. U l-familja ovvjament, it-tfal imbagħad beyond saying to a certain extent. Ma mostly drama hija kienet escape boat għalija, escape boat. Ovvjament it-tfal huma regal ta' kull familja ovvjament huwa l-aqda tal-familja. L-ewwel waħda kienet Alison, ovvjament, u mbagħad twildet Nadine, isu sentej wara. U t-telet waħda hija Lindsay li kif qed kompletilu, għandna kemm għamlit li nannu. Għal-grazzja tal-mulej dejjem nirringrazzja l-Alla u li kelli xorti nara l-ewwel neputi tiegħi. Dejjem hekk jgħiduli n-nanniet isma' dak se jkun il-ġwajja ta' qalbek, dak se jibdillek ħajtek u dak se jagħmellek hekk. I look forward to it. Imma lest għal daxxol. Garanti l-ek jien, nafsgur nista tabbini bxaħġa, t-tifna ġifiri. Għumura reħ l-skola, għon zommu tafi, l-lum kullħat jaħdem ġifiri, ovvjament, n-nandu ximkien, u għan kena nitlora sa jitlu fl-istoria biex jihdu s-sibit tifel u sa kem il-ġenituri kun għat jaħdmu. Meta twildu tfal, xtaqten għatta iktar ħin mal-familja, għaliex id-drama. L-ewwel kien il-fatt li kont disġoki, l-ewwel ftit snin twildet il-kbir ovvjament kont ikun ħafna nieqes mid-dar fil-weekends u hekk. Però mbagħad anke meta twildet tieni waħda u bdew jikbru, kont ta' ħafna ħin fid-drama, ħafna ħin. Rehearsals sa sigħat kmieni ta' fil-għodu u kull jum. Allura onestament ma ngħidhomx jikbru it-tfal sa ċertu punt. Dejjem ovvjament kien hemm il-mara tuħu sibhom u jisabbat bdejt inħossa jiena, bdejt iddejja. Fis-sens tfal mara jibru u kont tlabt il-mulej qed l-usmek tieni wilt ieħor jiena nipprova nagħmel iktar ħin id-dar għax irrid ingawdi tfal, ingawdi tfulija tagħhom narhom jikbru inċjalment. U iva, meta kelli tielet wilt, ovvjament iva, ngħid li irranġajt. Imma iva, naħseb li għawdejta Żajra li tikber. Dan huwa ovvjament il-ċertifikat ta' ċeħ San Ġiljan li oġobhom il-Kunsill jiddeċiedu unanimament li jagħtu dal-premju lili bħala rikonoxximent li jiena fit-2003 żammejt il-kor li għaddu sal-lum ovvjament ħaj bħala l-kor tal-parroċċa ovvjament u tul daw iż-żmien ġbar dawk in-nies ovvjament Ġiljaniżi ħafna minnhom li baqgħu ovvjament kantaw sal-lum fil-kor. Għax jiena fil-1974 iġġojnja dak iż-żmien St. Julian's Choir li kien kor jagħmel affarijiet kbar ħafna, affarijiet kulturali kbar. Mbagħad meta l-kor St. Julian's Choir ġie xogħol f'Mars ta' 2003 jiena kont ħajjart ċertu membri li naqdu kor ieħor u semmejtu St. Julian's Choir il-grupp u għadu għaddej sal-lum. Fil-karriera tiegħi ovvjament għamilt ħafna xogħol teatrali u għamilt ħafna xogħol televiżiv. Il-karriera tiegħi bdiet fuq television kif beda il-pluralizmu fix-xandir. Għax qabel kien hemm l-MTV dak iż-żmien u kien hemm restritt bħala atturi, dejjem l-istess atturi, you know. Meta mbagħad fetħu ovvjament stazzjonijiet oħra kien hemm iktar opportunità biex għandna nidru fuq television. Niftakar l-ewwel ma bdejt kien VIP quiz dak iż-żmien tinsemmilek ta' 28 sena ilu naħseb jiena hekk mhux iktar. Mbagħad wara VIP quiz niftakar mbagħad Ipokriti ovvjament.
wara apokriti mbagħad simpatiċi ovvjament li għadu popolari sal-lum. Bħala attur, jien ngħidlek illi iktar diffiċli l-komedi mill-drama. Għax id-drama il-komedi qed tkun fik ukoll. Wara l-mewt ovvjament tal-mara tiegħi u anke toħti ovvjament il-ħajja titkompli, id-drama as such tatni l-opportunità li ntaqam ħafna nies, ħafna ħbieb. U tatni l-opportunità ta' mal-partner tiegħi illum, ovvjament, li hija Simone Zambit, li hija attriċi brava wkoll, mhux biex niftaħar biha, ma hekk hu l-fatt hu. Ovvjament iżommu kumpanija li xulxin, tifhimni. Labbu li ma ngħixux f'istess dar imma niżommu kumpanija li xulxin. Dik taffetwa biex inti terġa' tipprova. Il-ħajja terġa tibda tkompli normali, ġbili kollok persuna li tista' tabda fija, persuna li tista' tifhmek u affarijiet bħal dawn. Jien għamilt ħafna minn ħajti nagħmel xogħol volontarju. Kull ġimgħa, jiġifieri mingħajr ma waqaf xejn għal kważi 25 sena għamiltu, tajt li jisma' inti għalfejn għamiltu għax. Wasal kien wasal żmien fajti fejn nirrealizza isma' il-mulej tagħni tandżoni għandi x-xogħol tiegħi għandi l-familja tiegħi drama ġi tant nagħti ħin lin-nifsi li tagħti nagħti ħin il-ħadd ieħor u għamilt wieħda miegħi nifsi li nagħmel xogħol ta' volontarjat. U dan bqajt nagħmlu ovvjament regolari kważi 25 sena sħaħ. U s-soddisfazzjon li jtik huwa enormi, enormi ġifieri. Il-bisa ta' ħajti taf x'inhi jiena li niġi f'pożizzjoni għal ħar saqgħet fejn iddependi ħafna minn ħadd ieħor. Naħseb dik hija l-iktar ħaġa diffiċli biex bnidem jaċċetta. Meta inti tant tkun attiv fil-ħajja tiegħek, tant tagħmel xogħol, tant tkun impenjat. U bad tiġi f'pożizzjoni fejn inti tiddependi ħafna minn ħadd ieħor minn kapaċi tagħmel xejn, dik dejjaqni jiġifieri. U anke dejjaqni nara tbatija fuq ħadd ieħor dejjaqni dik il-ħaġa. Ninkwieta ħafna ġifieri. Il-mewt hu ifhimni kuku ngħidlek ma nibżax ma nkunx qiegħed inkun sinċir, jiġifieri naħseb fuqha. Imma mhux li tajt fissat fuqha, tajmin naf li tittali għaddim minna kulħadd. Kulħadd, so whether I like it or not. Iva, jiena sibta l-kuntent issa f'ħajti. Nħossni l-importanti naħseb jiena li tkun kuntent dak li għandek, kun kuntent bid-doni li l-mulej jkun tak, kuntent bil-ħajja li tagħni l-mulej, jiġifieri bil-familja tiegħi, bix-xogħol tiegħi, bid-delizzi tiegħi. Iva, tranquill. Jiena nixtieq nfakkar bħala persuna li għamel l-aħjar minn tiegħu fil-ħajja, bħala persuna li kien intis ħafna fix-xogħol tiegħu, bħala missier, bħala attur ovvjament. Ovvjament aħna l-atturi għandna vantaġġ għaliex aħna meta nispiċċaw aħna ix-xogħol tagħna jibqa' jintbar. Mhix bħal xi ħadd li mhux attur jintesa' ma jidher qatt, jiġifieri. Persuna pruvat tagħmel il-ġid, il-ħadd ieħor, hekk, dek hu dak li nfakkar għalih. Ronnie Galea, attur, ħaddiem dedikat, kantant, missier u issa nannu wkoll. Nawguraw lil Ronnie ħafna snin igawdi lin-neputi u jalla jkollu oħrajn li jara jikbru li jaqsam magħhom l-esperjenzi u t-talim tal-ħajja. Saħħa!